Din l-iskola primarja f'Ħal-Qormi imbniet fl-ewwel nofs tas-seklu 20 u llum għandha madwar 100 sena. Bħalissa għaddej proġett estensiv ta' rinnovazzjoni b'investiment ta' 15 miljun euro. Il-proġett jinvolvi t-tibdil ta' soqfa antiki, l-installazzjoni ta' servizzi ġodda fosthom l-elettriku, l-ilma u drenaġġ fost oħrajn. Apparti minn hekk fil-binja se jiġu introdotti diversi miżuri li se jtejbu l-effiċjenza fl-użu tal-enerġija. Fl-istess waqt se jsiru t-tibdiliet meħtieġa biex il-binja tkun aċċessibbli għal kulħadd. Bil-fuq minn 30 klassi, inkluż klassijiet għal kindergarten, għal suġġetti speċifiċi fosthom l-arti u l-mużika, nurture room, multi-sensory rooms, psychosocial room u klassi għal PSD. L-iskola se jkollha wkoll sala b'entratura separata u li se tkun tista' tintuża mill-komunità wara l-ħinijiet tal-iskola u wkoll ċentru għal ħarsien tat-tfal. Il-proġett se jsir f'fażijiet biex ikun żgurat li l-iskola tibqa' operattiva tul il-ħin kollu u wara li jitlesta l-proġett se tkun tista' tilqa' madwar 400 student. Fi żjara fuq il-lan tax-xogħol il-Ministru tal-Edukazzjoni Clifton Grima stqarr li l-investiment fl-istruttura edukattiva huwa proġett kontinwu u elenka bosta proġetti oħra. Għandek l-ewwel fażi illi diġà bdiet illum, bit-tieni fażi mistennija tibda propju 9 xhur oħra fejn bekk it-tfal ma jkollhomx għalfejn jinqalgħu minn ġewwa din l-iskola u jkunu din jibbenefikaw propju minn perkors edukattiv li m'għandux interazzjonijiet imma fuq kollox. Skola ġdida bl-aqwa faċilitajiet għall komunità edukattiva ġewwa Ħal-Qormi. Intqal li l-proġett jinkludi wkoll l-iżvilupp mill-ġdid tal-btieħi tal-iskola li se jkunu miksin b'terf artifiċjali u se jkollhom ukoll spazji għal tal-apposta fid-dell.